Il-għakom għal-program ispirazzjoni u esperimenti u l-lum għandi zewċ artisti nisamijajn għanna lil ġowen Metsi u Josette Fenek. Nil-għakom tal u grazzi tal-li ġejtu, sebtu l-ħin, mill-ħafna impenni li kolkom. Biex jgħunu nisaw nitkalmu fuq l-arti, u um ma artisti, Nasseb nistaw nejdu l stili differenti, bis xieħħaġa li nishtiq li nitkellem fuq niftu iktar. U nibda bġowen. Bonġu. Pala artista jinti meġbuda lejn il-kulur u lejn izbuhija. Di xieħħaġa li nammira ħafna li inti tinġibet lej is-sabiħ. Ema li għal tittaraħ. Iġi veri jinti blajnejn ta' artista tara l-ġmil u tittaħkmu. Fuq il-tila, sewa jew fuq il-karta. U it li tolli l-ispirtu ta' dak li kun li qed l-arti tiegħek u tiggwidaħ fil-vjaġġ kreattiv tiegħek. Li ma jiġi l-ewwel għalik allura li dak li tara, il-kulur, il ġmil il-mument, kif kif jgħaddi l-proċess minnek? Għalija hija kombination kombinazzjoni ta' kollox. Sewwa. Jiġifieri, jekk kienet nara xi sabiħa, dik tispirani jisa tixelni minn ġewwa tini tip ta' enerġija li jena dik li qed nara wan ittella li l-vibe tiegħi pożittiva. U tu mbagħad ikoll li l-muża biex impinġi sal l-muża titkun hemm. Jekk inti jekk eżempju għandi biċċan ku ġorasi mhix ħampinġi għax il ma tkunx hemm. Huwa qastara sabiħ għax ma tkunx tista' jisek. In narah, tak, et naraħ, naħseb man kun xet ndahlu ġo fija daqsek. Ġas naraħ. Isek xorta. Le, naraħ ta. ta, ta naħseb l-artisti kolla jinnutaw, ħafna f-farijiet iktar mill taw jinnutaw. Il-ħajja nara li tant maġla l nies eżempju, ma jindunawx, natumot, ġilin kun edha ġo post. U tkun qed tidher ix-xemx niesla. Ħafna nies ma jkunux qed iħarsu. Għaddejjina għax iridu jmorru d-dar għax iridu jsajru jridu jiklu. Għandek spettaklu għaddejjem bekk. Witin qed taraħ għax ikun fil-line of vision tiegħek. Xej kuljum differenti. U m'intix tħares leh jew il-qamar ġieli vera jkun sabiħ. E. E. Ngħidlek nofsin biss saħarsu l fuq jaraw ħaxa għaddejjina għaddejjin għaddejjin xi ħaġa film hemmhekk hemmhekk. Li xi kullandaw l-affarijiet ta' madwarna jkunu żgħar. E. Ma' jkunu zbaħ ħafna, jkunu bla pretz. Ekku. Spontani u nħallu għom jaddu u ma' narawhomx. għomx. Sambad daw laffariti xal li l-muza. Kollox jahda mit fit. Sewa. dak un bat liħor imma flimkien. naħseb tkun minnek ukoll kol, naxseb minn xkunin. Minn dajem, ta. Minn dajem. Eżempju, palissa miex ta' mill ta' jena kiku ta' mill ta' wissajet, minn ġahafna. Iktar. Tikti xelni. bat il xemx, u għakku ġen, biex nitlaq il-barra. Biex xemx t-gerf xekek, tkut U biex nara, biex nħur ritratti, eżempju, għaxan ki natu moċċartu bibien u li nuqotin pinġu għarket u dawlu d

Ija, din s-sena waqajna għajna l-ura, fiċċita ġifiri rridu namlu applikazzjoni għan xċita iktar. U jkun iktar arti manġu għen ġifiri ħanirbħu, irbħu, nirbħu iktar u ħaxix u l-arti tijak. Meta tiġi biex tazel pa s ġifiri jennaf rajt bib, rajt bib arkitettura. Xkun t-ixtiq taħkem, dakil-moment, dakil-kilba biex Takwista, kwista, għalix, xie tkun rajt? Right. Għedni um, provo nispiega, li il-proċess tiegħek. Ara, ġili eżempju nkun miex, jaw nara jkun hellu kollu l-ħadijt, il-mod ta' kif maħdum. Ta' fuq minn seklu ilu daw. Eżatt, eżatt. Li dik nibda ngħid tajda daqt ħajit laqar l ritratt ta' x'darit inżommu. Isni għandi bħalissa ġejt, isni naqra tista' tgħidha ossessjoni ma nafx jew proġett. Li dak li ħajitlaq ma rridux jitlaq għax huwa sabiħ għax kien parti mitfulija tiegħi li Li, konna nimxu ħafna, mis-siri ma kienx jissu. Allura, konna nimxu ħafna, u toqot tara, u kontu pjaċir, biex ma niddejjaqx nimxi, għax kienet kun monotana, na, jien kont noqot. Noqot inħares, jow lej l-ismijiet ta' djar, jow daw ki jinnav minni kollu madonna bil-bambin fuq l-isse, minni, kun waħda, narom, wahda wahda, u dikka biex nimxi. ċivili naħseb dil-bicċa jilina mela zmin, ma Ekku. Ehm, imma, eżempju nara ġili kantuni nira s wasqaq ah, ħellu. Mm -hmm. Unni, għafnu ħuritrat, unbat ġili nara nah ġi nismi xin jisom jif u jajdu di tipo xin <im> <şey> tara. <şehitara. im> u jajdu ritrattu kol. Imma, yeah. nindura <imbat roar">. <im <repeats> li ma jafu xtax ħadu, bimbat jaraw. Jajdu forsi di raċa li wet li doħada, ħan Taf Imma nkun ġili għet ninnota joddel. Għazin kun <im> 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 naf spiega, ma tkun xaġa tanti ħelwa li mm -hmm. rritin zomma. Eżempju, <Groser>. di għet fuq il-ħwienet. So, Daw il-ħwienet li jett jispari L-antiki. L-antiki li qed mm. jitil u jorrajt il-ġeneru għax il-ħajja tkompli. kompli Nġifiri growser antik. Il-lum f'na nissi mis supermarket mux minn e dak il grocer li ikollu ftit affarijiet. Imma, dak il growser teċ kem sema stejjer. Aħna meta konna żgħar ma kienx hemm supermarket allura konna morru dak il-grossi. Li kien ikun li filgħodu <laughs> dik il-mar eżempju ġejja dejjem ħadd ixtri ħalib per zoutu natu mot hops. Et tifem u kwasi l-esti xikun jaff. U nibda nibdanej dalħanot minn jaf kam jaf stejjer, jaff ratfali jgbru. Nuxek, nuxek. Għajt strina biex jitla, għallon uħadlu rritrat, anki ġod għal villad nirħu u lazzar, għaxen kun rritin biex ġihun zommu. ċeġ ġimil. Għax ma maridu mxiet il-u, u ma jkun xaw dik taħu. Apprezzament u memoria. ċeġ għab partimil jistriti, jaj u kol. ċeġ ġimil. U mek naħseb, u jħ mil-wol tal-artist li li jajna naraw. bil-ħajja maġna maqqas naraw. Ma naraw. Allura, minajnejn l-artist, aħna nibdew nindunaw. U forsi naprezzaw. Dik tkun txieħħaġa sabiħa. Għalli taħdem bil-linka meta din ma tikx lokal zbal. Għax, f'dawk forsi li jumantizi mis-semijal ta' meta tpitter bil-linka ma sa tħassar, mux sa tħarġa ta' d-difuqa, diki, għallix ta' zelda. Għaxinna għa perfezzjonista. E, trida, treed, e. e. Ma nellaw jaxa għa zbaljena. Għaxinna għa zbaljena bi kbira għafna. Għifiri. <laughs> ma jieqtaf <yek> li <ah> umanu l hajali... ma dak huwa parti mill karattru Naqra <ah> <ah> li ġida fil-sens. Mux għatnej li għatman għamil zbalji, ma man <ah> bħajt <ah> istrina għi xamil tek. Ek taf kif għallura l-arti metan għamil bil-linka ma nistax għamil zbal, mela dik iż nifoka. Għaxum bat uħra, ma ta' tkun artista tinnu ta' kollux. Muxekka. Għallu għet jimpinġi, fissa sin jek ta' d-dubbina indunajt bija u koll. U kun nafxinu jġri barra x nisma ħafna. Taf kif għallu għanajt, s-segg bil-linka diħa z-zomni għaw. Għax ma nistax na' mezba, għax jek għana mezba, literalment, rridin għattaxa x memx uħej kif. Għarreġi għallu. Għax għanu għazin ħares li għallu għan għattaxa mal-ewel, U terja. U le, ma nġax nibda l-istess suġġett. Terġa xaħġoħra. L-ambat, le. Terġa xaħġoħra. Ne, ha. Imma, nejt il-linka għazzomnijem. U għanda ċerta disiplina, għanda disċiplina Et Ettara. Nafla ħafna nis id-dejja u maċ il-regoli, pero il-regoli u disċiplina xeja saġerazza, għadak li kun dejjem bilanċjat. Naħseb jamlek nis. Ekku, għanna naqqani nuqqas taħħa. Eħe, ġifiri nistawna Tajjeb, tajjeb. Pħal esebizjoni li mis f'Novembru et studja il-vjaċ tal-mara. Din t-interessan immens bħala mara u bħala artista, għalliex għazilt daw l-elementi biex t-investiga. Mela, l-esebizjoni ħatkum artistoħra ġozet li ħad t-tkellem warajja. Ekku. Ġifiri bejn it stili differenti ma l-istess tema. Pro U dik hija xi vera interessanti għax it-tnejn li aħna ħanoħorġu l-istess suġġet, eżempju mm -hmm. l-emozzjoni ta' ejja ngħidu ta' mħabba. Ha? It-tnejn ħanu bil-mod kif narawa. Issa jiena bħala ġewen ħassejt li tanti l-impinġi affarijiet li naħseb mm -hmm. wasal iż-żmien li impinġi dak li inħoss. U laħas sejt. Sewa, sewa. Issa. Fri f'dak il-moment fil-ħaj, f'traġittorja tard. Iwa, kien jem zmin fej xtaqt namila, imma bdejt nibza eżempju mill kritika jew min jafxa, or ma jġejt f'punt fħajti li. Issa. Jena nafxir rrit, jena naf minn jien. Ija punt sabiħ, dak. Wassalt f'dak il-punt li min ma jaqbilx mija jansi rrit nismassa. Iġifir mux ħani, ħana għara l xiex għax jista jkun li dak ikun validu li perspektiva. ċina mill-li jatna Muxe? Issa, il-vjaċ tal-mara uwa, ġi ispirat, li li, minn dak li għaddejt u għanke mill-li nara. Għaxina, jina għandhafnaħ ħbib nis, ovvjament, u xikultant nejt, ma doffi kem il-ħajja nistaw namlu għaktar sempliċi, nistaw natu għaktar sapport il-xurxin u ma namlu wix għax nazlu أول... li iktar nidġudikaw, xin itamel dik, xin itamel loħra, meta jahasra kollet naddu mill-istess. Ekku. Imma mux kullħat jaffronta s-situazzjoni bl-istess mod. Ekku. Minna ħal oħra, l emozjonijiet u l-feelings, nemmen li anki raġel taj kollu, jina ħan esprimijom bħala mara, xina min ix raġel dil-ħajja mara. Ekku, U ħan esprimijom bil-mod ta' mara, imma ċerta li raġel iħoss l-istess. Imma naħseb li fuq l-istess mod. Ġifiri forsi mara ħafna iktar sensittiva, forsi tħobb iktar mal-ajr, mm -hmm. raġel iktar moħħu iktar loġiku, iktar mm -hmm. bħala stabilità, mm -hmm. aħn mm -hmm. aħna iktar emozjonali. U eħe, aħna n-nisa kollha mm hekk. -hmm. Mm -hmm. Fil-fat, u um, tishtiq, noħroġ dik li dawmu miex affarijiet hżina ta' mara. Jow inqas minn. Jow inqas, għanzi, u maċa ħagġa da' l-irġili li jifmu illi innisa kważi kolla jek. Iġi dili billi tibdel minn lem law minn lem, xorta jek ħatibqa' fuq l-istess. Pjan għax dik ġili nitħak li għax persumna taħseb laħ xikultant għaxa it-trejt sammedin, ta' għed tifim nixina U inti għar emozjonali minna jek. U inti issa ħat it fl-astrat biex toħroġ daw l-emozjonit kifet ti prova. Toħ, għax inti il-mort, mill passat jow. Ijo, l issa ħajbita l-figurativi. Ok, Issa figurattivi, kemm kem blidin? Kem bil-dana, bluċuħ, imma l-istess bil-linka, xina dikka xorta ġuħ. Dikija l-lingua tija. għal-istijwa, xorta nemmen li l-artist għandu vjaċ li għafi biddel ċertu medja, imma bħalissa għaddejja bil-linka t-nu pjaċi. u nishti li bdilħagġa, kem ġozet u kem jena, nejnu anke n-nisa, jiftħu l-emozjonijiet taħħom, għax naħseb illi li kullħat t-zom Għaxie kisat tallimna s soċieta. Ma' di kandegja għni. U patterns li manni xalfej. nis u rruħna maħom. Eżempju l-birax kien il-Valentine. L-birax kien il-birax l-Ula. għax fil-moment li jettin il-rekord kien. Għandek raġu. Teċ laf li kienu ħazin. Għax weħedhom, għax maqlajċ fl-fjuri. Jien, kien zmin ma meta njie, kellum najdlek, muri xtrifiuri, jinti l-akin nifse, għax jinti tħob li l-akin nifse, jissa bonus. kollok ma t il-marik t-tħob t ma t-tħob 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 tajja. Stati tal-ħajja. U inti bħal artista f'dal moment ħat titskopri iktar uturrina, u turina u aħna l-udjenza looking forward biħġarna biex naraw. U fuq ek il-ħar sal-lejn Josette, grazzi tal-li għattistennina, Josette, u ċertament li u għat-tapja ċir li jinti jattahdem maġowen anka fuq di l-esebizjoni. Biss, xtaqt li nitkellem issa fuq l-istil tija, kax huwa kompletament different, jinti iktar taħdem fuq la strat. Allora, għalix, tazel, dak, li muwix faċli, jina per eżempju impinġu koll la ma l-astrat ma jidġi naturali, inti, għaliex tfittex l-astrat? Jill-astrat um, narraħja tini ħafna liberta fl-arti, fis sens dejjem nħos il-ħajja dejjem kondizjonata, kondizjonata fil-ħin dejjem fl-astrat jina edan kun iktar fri memx uh, regoli ma l-irisni mxie maħom. U għemmek -ma nħos emozjoni tiegħi fl-astrat. Għafna drabi nerġa naqle pal Peter bit, Pajazagġi u Watercolors u figurattiv imma l-astrat il ktar il-fortetijaj, nħobna għamlu għafna. U il-raġuni il forsi segwik l-emozjoni, jisegwi l-emozjoni tijak, l-astrat. Ezzat, bil-kuluri, li noħlo, u l-astrat mu iġdaq faċli, Ja, ħafna jahzbu li ta l-astrat, kem t erba kuluri fuq il-kanvas u t-forma L-astrat fija ħafna ħsib, kif inti ħak t-kum komunika bil-kuluri u bil-arti tijak. Ekku. Mux dejjem jieġi li t-sat komunika bih, ġi li l-kuluri, Irrit ikun hemm ħafna ħsieb, ekku. ħafna layers u layers ta' zeba waħda fuq l-oħra. Ekku, u jien biex forsi nispjegaw il semmja meta inti il-forma, il-forma qed tgħinek, qed bil-forma li jett t, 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 t produce. ma jekk inti l-forma tlaqt laqt minna, allora, kif ħat wassal il-messagġu għu iktar diffiċli. Allura emm il-ħsib u emmek il insek u l-karrirati għak b'dan il-ħafna ħsib matul iż-żmien. Emm il-wirjiet wahdek nispjegaw fu il-riflessi fejn int fl-2013 kellek dik il-wirja u oħra Against All Odds fl-2015 fejn kisbu ħafna marrazzjoni għaw Malta kif kol barra minn Malta forsi tispiegħanna fuq i xtrattajt emmek. Fil-2013 kienet riflessi kienet l-ewel exhibition tijaj u għammet għamlet kemm l-astrat u kemm il-figurativ. Kienet l-Level Exhibition u mort tajjeb, ħassejt li l-mor vera tajjeb għal-Level Exhibition. Fit-2015 un-bat rrit namela u l messaċ against all li rrit il li miexie xinkunu għaddejjien fil-ħajja, kull taqliba, liba, kull xorta għajs u mill kuluri għam il-natura, rrit nati dak il-messagġ, dak il kont għaddejja minn zmin diffiċi kont diagnoz bil-fibromajalġa, U ħarġet il-titlu ma l-ewel kif kon diagnos, għat namela message pozitif li through it all, għaj ħarġu dall-arti u vera ħarġet arti sabiħa. Prosit. U tiki jaw kol puntiħor li l-artist, ovvijament l-artist ma jiexu wahdu ġobabil, imma u kol fiħi nifsu għaddej minn vjaċ bħal kuluman, imma minn il-dak il-vjaċ u u jowin i t-esprimiħ. U meta ti jett B'l-arti tijak, ħattijħor li forsi għaddej mill-liste s-saffariet li għaddejja inti, jiejt waħdi. Ara wahdi għara ekket f'dal-moment bħal-dil-pittura. Ixini, imma il-fat li tajtu stampa li jista' vizualizza minn xiexinu għaddej, dakku war-woliħor għall-arti, għall aħna x-naħna n ħajitna bl-arti, inkwatri bil-mużewijiet propju għalek għax l-artist et jimxi passo parre passo ma, l-udjenzi tijaw. U dik li jnammira ħafna. U li janka t l emozjonijiet tijak fuq il kanvas U dejem hemm storja. Il-ġurnata, kull ġurnata mhix bħal oħra. U dejjem it-pitter l-emozzjonijiet tiegħek ta' dik il-ġurnata li tkun li tkun fija. U bħalek jgħaddu l-udjenza. Eżatt. firri dik is li inti t taqsam ħajtek biex l-udjenza jifmu anka li l-om fit-traġittorja tijak. Em, matul april 2016 inti ħadsen f'xol proġett kollaborativ inkontri fejn inti ma artisti taljani ftaħt il-patroċinju ta' RIDT, dan huwa jgħinu ħafna riċerkaturi RIDT mill-University Malta Research Trust. Imbata aktar tard f'dik is-sena, 2016 kienet vera impenja attiva, enti, mm -hmm. im, f'mort f'provinċja di Perugia u hemmhekk kesebet ukoll kienet esebizzjoni kollettiva sewa, im, sonjando kon l-immaġni, ġifieri noħolmu bil-pitturi -bil -bil sewwa. X'kien hemm differenti meta inti minn solista waħdek ikkollaborajt fuq dal level Il-proċess salik hemmhekk. Kienet tiktar diffiċli li għalijax, eh, t-let artisti uħra kienu mill-Italija, l-għar jenni naħseb -na -na għal-kollo mm, jekk għal-publicita mm, mm, għal-exhibitions, il preparamenti kollha għal-sibom jen. Wow. Eh, Mina u Malta? Mina u Malta. Il-Marelli. Għall-Italja le, ma tal-Italja kena differenti, emmek ħadu uħsi puma. Imma xorta, inti rritta fissim għoma u tiħuħsi puma. Uħsi puma laffariet, sa' kemmi għassu l-paintings minn barra minn Malta, kena mħafna, ħafna preparamenti. Kienet marre tajjeb ħafna, kem l din li għamilna fl-rajdeti fl-Universita l-Antika. Għadima, sorry, il-Belt. U wara ma tal-tajt perugġa vera prezzajt kem l-udjenza tħob l-arti, kem jħiġu n apposta l-arti, kem e, e, kienu ġew n-nis minn Roma, it-travelja għal Perugia biex jaraw din l-exhibition, u wow. għemmen donajt kem verament e, barra minn Malta l-arti aktar apprezzata minn Malta. Mm -hmm, e, mm -hmm. Naxseb aħna dik ridu naħdmu fuqa pala poplu, l għen n naprezzaw l-artisti Maltin. U napprezzaw na l-artim ġenerali, mux Mhijiex tal-ħobbi biss, mhix tagħmilha wara x-xogħol, tista' tkun il-karriera din tista' lek ħajtek wara kollox, hija qed timxi pari passu miegħek. Ekku, jiena li hija l-art jisa l-ossiġnu tiegħi għandi bżonna u niddejja ma tixgħat li għandek hobbi sabiħ mhux hobbi. Letteralment I passjoni letteralment li qatatni mill-ġimgħa tax xol mill mill l-arti ta' tini dik s-serenita. Nħobbu t biex. Is-sipli la' kien nisa. Eżat, eżat. ġi iktar, ħafni iktar minn hobi. Ekku. U meta jkollok poplu li jarrafa din, anka narawom fl ahbarijiet ġabu l-esebizjonijiet fl ahbarijiet n tal-Italja, ġabu il-kodba li publikaw. Ġviri, imrawmin min li ju ma jgħatu dak il-ġieħ li l-artist, għax l-artist jgħati ġieħ l ħafna l-pajizu, Nasib dik nirridu naħduna iktar fuqa, ħna dik ekket niprufaw namlu b'dal program li natu iktar ġeħli l-artisti. U nieħu pjaċir li jinti kalek di l-opportunata u koll li turi xolok, għallura ti rapprezenta l-Malta barra fl-Italja. Fl-2017 mbaħt il-rapprezentajt il-Malta Malta Fwirja blisem orizzonti li ċelebrajt il-ftuħ tal-Prezidenza Maltija tal-Konsil tal ewropa fl-2017 u fawwissu tal-istessena kellek wirja personali oħra fawdex blisem tal-wien il-gżegjer xi ta' isem. Kienet sena venjativa oħra, waħda wara l-oħra nti. Mbat break, xkibat ħad il-Covid, u minna mmek break li jissa. U terġat uħroġ minn l-oħra. Daftit Ekku, mbat kelle koħra fil-2018, Oasis, wir jorganizzat u kol minna u konsulat ġenerali onorarju ta' Republika Slovakka. X'kien t-tir ta' dawni t-tip ta' Għanni għanna għammurru qabbel Covid, un bat fl-ħarftit fl-imkien għal-wara. Għal-wara. Mela, meta tlajt l-Ingreterra l-din l-esibizjoni kienet zmin vera ħazin l Mek edha tiħu d-deċizjoni għal-Brexit. U jina edha t il għedni t n-ċelebra u l-prezidenza ta' Malta fil-liju. Allura, għak meta s fuq radio station biex namel intervista, kalmuni fuq l-arti, bħi, s kalmuni fuq politika. Għalija, f-sens, politika, ma konċ, f-sens, iktar l-arti importanti għalija l-Ingilterra kienet esperienza verra menn sabiħa, kienet fl-Europa House, em, u l-attendenza u l-istess il-kuraturi li jiġu għemmek u jaraw l-arti, nħost l-arti ħafna mm -hmm. aktar apprezzata barra menn um, Malta mm mill-li -hmm. Malta. Disfortunatamente għu għanna bżon għaktar. Ta' għawdex kienet immensa biħaw kolli ġurħat bħaċu li ċerta li kienem apprezzament, ta' xlawċini hobbu japprezzaw ta' l-arti. La Dejem um, narra eh, krikonoximent lejn l-arti li titella fa' għawdeċ. Ba' Had break, is għajmi, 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 ma' kellix għajmi, ma għajmi, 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 F'Mejju ġo, naħseb f'Mejju kienet għajna fl-imkien joġo għan kun l-lamma raw iġu għajna għamlu kuraċe xur għajna għamlu fl U minna misu bdejna bil-ħsib ta' din l esebizzjoni Ekku, u issa dan it-tir lejn il-vjaċ tal-mara, il-ħsib tijak. Il-mara jina ra vera, emtanta emozjonijiet li għaddu minn mara, ġurnata waħda miex l-ohra, emm il-mara misterjuza, il-mara li ma tafx edha taħseb, emm il-mara li tħarres il-futur, emm il-mara il vulnerabilità ta' mara, il-compassion, kem. Kompassjoni. Kompassjoni, emm, il-mara ta' di minn ħafna stadi, stadi fil-ħajja, jo edha mżejna b'dawn l-affarijiet kolla li għanda l-kuraċ. U rrit impetir, m'nħob impetir, jien nħob impetir ħafna l-mara Mr. Juza dik li għedha bil-kappell tħarres in-naħal m'nħob ma' fittir fuq gazzetta, jisettar għarres zetta, l-mara b l laħmar għedha tħarres l kontra jisa ma' t-matiċtaf xinu ġej madwara, xinu it-jġri, imma għet tħarres l-qoddim bil-ħolm taħħab, bil-inspirazzjonijiet taħħab. Emmek il-mara d ma' dejjem minn passaġġ, d minn tifla żgħira, d-dijem de, de, tinbidel. Unara li dejjem nevolvu pala mara u dik li xtaqt l-impitter. l-emozjonijiet tal-mara kem fl u kem fil-fugurattif. U dak li nishti nħolot. Mela, essan. Maġowen. Nkunu edin insegwukom, dana kienu zewċ artisti l-lum mana, Joen Mitzi u Josef Fenek, nħedġiċkom ezzissemija biex jissegur dawn il-zewċ artisti. Grazie ħafna tal-ħindi. Għattajtu mana u nuru apprezzament lejla U grazzi li l-komezi s tal-li segwitu ispirazzjoni u esperimenti. Islim.